vita taħħa tanti xornisken ħdejn altarek mulej sultan u alla tijek keni aziz ad-dar tijek mulej alla tas-sema ruħi tinfena u tixxenna għat-tempju tijek Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżisħuti nixtieqilkom minn qalbi l-għodwa tajba, illum il-11 ta' Lulju issir il-festa ta' San Benedittu, wieħed mill-patruni tal-Ewropa. Għaddejs importanti ħafna, eżisħuti li għex fis-seklu 5 u 6 u li waqqaf l-ewwel kien eremita u imbagħad waqqaf monasteru fl-Inħawi fejn hemm l-ewwel kien eremit f'Subjako u imbagħad waqqaf monasteru f'Cassino u kiteb regola li saret il-bażi ħanejdulu hekk tal-monastiċiżmu tal-Punent kollu. Jiġifieri aħna llum kważi impossibbli nifhmu l-influwenza kbira li kellu dal-qaddejs u xek fuq il-ħajja monastika u allura fuq il-kultura wkoll, mhux biss il-ħajja spiritwali imma anke kulturali fid-dinja kollha tal-Punent biex ngħidu hekk. Nitolbu bl-interċessjoni tal-qaddejs biex il-mulej ibierek il-Knisja tiegħu b'ħafna qaddisin li bħal dan il-bniedem ikunu kapaċi jiddedikaw ħajjithom kollha kemm għalih u biex u xekk il-mulej jibirek l-Knisja tiegħu b'reliġjużi u saċerdoti li verament ikunu u xekk immaġna ħajja ta' Ġesu fuq din l-art. Ejjew fi skiet nitolbu maħfra lill-mulej. Int li l-qajt bimħabba kbira l-indiema ta' Pietru mulej ħniena. Int li wett il-ġenna lil ħallil it-tajjeb Kristu ħniena. Int li tidħol għalina midinbejn quddiem il-Missier mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Wejjew f'din il-festa nroddu ħar lil Alla għal dak kollu l-għamil mal-Knisja tiegħu permezz tal-qaddis kbejn billi ngħidu flimkien glorja l-Alla filoli ta' smewiet u paċi fl-art lil bnedmejn ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej ben waħdieni Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina, għaliex int waħdek qaddejs, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli, Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Sejri noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa skont l-intenzjoni tal-familja Johnson. Nitolbu. U Alla, inti tajtna lil San Benedittu Abbati bimallem għaref fl-iskola tas-servizz tiegħek, għamel li nħobbu lilek fuq kollox u li nimxu b'qalb kbira fit-triq tal-kmandamenti tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Proverbji, ibni
Jekk int tilqa' kliemi u taħżen ġo fik il-kmandamenti tiegħi billi tagħti widen għall-erf u tħalli lil moħħok jifhem sewwa, jekk issejjaħ l-erf u tolli leħnek għall-fehma tajba, jekk tfittex l-erf bħal fidda u tħaffer għalih bħal teżor moħbi, imbagħad tifhem il-biża' tal-mulej u ssib it-tarif ta' Alla. Għax il-mulej jagħti l-erf minn fommu ġej it-tarif fid-den u jaħżen il-għajnuna għal min u sewwa u tarka għal min jimxi blaħtija u jħares it-triqat tal-ġusti u jaħses it-triq ta' twajbin tiegħu. Imbagħad intifhem il-ħaq u s-sewwa u timxi f'kull triq li hi tajba. Il-kelma tal-mulej. Kull ħin imbirek il-mulej. Kull ħin imbirek il-mulej, tifħiru dejjem fuq fommi, bil-mulej tiftaħar ruħi, jisimgħu il-fqajrin u jifirħu. Kull ħin imbirek il-mulej. X'għandru il-kobor tal-mulej miegħi, ħanollu ismu fl-imkien, ħarsu leħ u jiddi bil-ferħ wiċkom, ma jkollkomx għax tistħu. Kull ħin imbirek il-mulej. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej, ħini il-bniedem li jiskem fih, ejjew uliedi, isimgħu lili, jiena l-biża' tal-mulej nallimkom, kull ħin imbirek il-mulej. Ħares il-sinek mill-ħażen u xuftejk minn kliem il-qerq, dbiet mill-ħażen u għamel it-tajjeb, fittex is-sliem u imxi warajh, kull ħin imbirek il-mulej. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. Ħenjin il-fqar fl-ispirtu, għax tagħhom hija s-saltna tas-smewiet. Alleluja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien Pietru qal lil Ġesu: Tajjeb, aħna ħallejna kollox u ġejna warajk. Issa x'se jmissna? Ġesu qalilhom: Tassew ngħidilkom, intom li ġejtu warajja fid-dinja l-ġdida meta bin il-bniedem joqgħod fuq it-tron glorjuż tiegħu, intom ukoll toqgħodu fuq 12 tron u tagħmlu ħaq mit-12 il-tribù ta' Iżrael. U kull min iħalli il-daru jew il-ħutu jew il-missieru jew l-ommu jew l-uliedu jew ir-raba tiegħu minħabba f'ismi, jerġa' jirċievi kollox għal 100 darba iktar u jieħu b'semu il-ħajja ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Fil-ħajja tagħna ta' kuljum eżisħuti ħafna drabi il-kelma erf u intelligenza isna inqisuhom bħal għandhom l-istess sinifikat. U allura rridu nqogħdu attenti li x'insmajna l-ewwel qarri tal-lum mill-ktieb tal-Proverbi li jitkellem mill-erf ma naqgħux f'din it-tentazzjoni li naħsbu li dan l-erf li qed jitkellem minnu. Il-ktieb tal-Proverbi huwa l-intelligenza. Meta ngħidu bniedem intelligenti jew bniedem huwa inqas intelligenti jew insomma hux hekk. Mhux hekk qed tirref mhux għal dak it-tip ta' intelligenza qed jitkellem minnu l-ktieb tal-erf. L-erf li jitkellem minnu dan l-ktieb huwa erf ta' Alla. Huwa l-erf li Alla jagħtina bħala wieħed mid-doni tal-Ispiritu Santu hux hekk. Huwa l-erf tal-bniedem li jaf li dak li hu ta' din id-dinja qed jgħaddi u għalhekk jorbot qalbu mal dak li hu tas-sema. Huwa l-erf li joħroġ hux hekk mill-bniedem ikun midħla tal-kelma tal-Alla u jfittex li jifhimha sew, ifittex li jkun jafa jifhimha sew u jgħixha.
fil-ħajja tiegħu ta' kuljum. U dak l-erf li għallimna San Benedettu bi kliemu u b'kitbietu, però li żjed bħajtu meta jħalli kollox mhix ċajt eżis ħuti. Dana daħal l-Knisja, sema il-Vanġelu jinqara darba minnhom u dak il-ħin stess jiddeċiedi li jħalli kollox u letteralment ħalla kollox, bieħ kull ma kellu. Il-ġenituri tiegħu kienu mietu, ħallew lilu u l-loħtu, għadhom pjuttost u żagħżugħ u għadha tifla, iħalli lill-loħtu biex jieħdu ħsiebha f'kunvent u jiddedika ħajtu kollha kemm isa mewtu għal Alla, eżis ħuti. Fil-faqar, fis-safa u fl-ubbidjenza, hekk għamel San Benedettu. F'għajnejn id-dinja tidher bluha. Ma min ikollu l-erf ta' Alla jifhem ta' bil-ħaq dak li għamel San Benedettu. Li jaraf li l-lum l-ewwada kulħadd irid iħalli kollox ta' din id-dinja u għażel li jħalli kollox għadu żagħżugħ u jgħix din il-ħajja biex isir sinjal viżibbli ta' dik il-ħajja li qed tiġi. Fejn dak li hu materjali, dak li hu ta' din id-dinja, dak li ħafna drabi norbtu tant qalbna miegħu aħna, allura tliet affarijiet u x'hekk. Il-flus, dak li nakkwistaw bil-flus, il-pjaċiri tad-dinja u l-onuri. U xek, u San Benedettu jażel propri bil-maqlub, jażel il-faqar biex jikkombatti il-kilba l-ġid tad-dinja, jażel il-kastità u xek bħala vot biex jikkombatti il-kilba l-pjaċiri tad-dinja u jażel l-ubbidjenza biex jikkombatti t-tentazzjoni eżis ħuti tas-supervja u l-wieħed ikollu t-tendenza li jiddomina ħanejdu hekk u xek. U għalhekk San Benedettu jsir mudell u jsir dawl li llum xi 1500 sena wara ħajtu għadu dawl jiddej. Illum għandna ħafna monasteri, hekk forsi hija ħaġa li ma tantx nafuha fl-Ewropa, għandna ħafna u ħafna monasteri li għadhom sal-lum isegwu l-ħajja ir-regola ta' San Benedettu, mhix xajta, eżis ħuti. Monasteri nsejħulhom tal-klawżura aħna u x'hekk. Il-Benedettini, famużi Benedettini, ċisterċensi li mbagħad ħarġu mill-Benedettini. U hemm ħafna u trappisti u ħafna oħrajn li bnew propju fuq dak li jażel u għamel San Benedettu. Eżis ħuti kemm għandna bżonn nitolbu biex il-mulej jibierek anke l-Knisja tagħna f'Malta u Għawdex bil-preżenza ta' dawn il-monaċi jew irħieb, il-kelma propju Malti hija raħeb u irħieb u x'hekk. Għaliex hemm monaċi tal-ordnijiet femminili għandna xi ftit f'Malta f'Għawdex m'għandniex, u monaċi tarħieb jew irħieb maskili ma għandna xejn, la Malta waqqas Għawdex. Għadti fl-Ewropa hemm ħafna monasteri li jiżżurhom biss, hekk inħeġġeġ li kulħadd min ikun jista' xi darba jżur xi monasteru, verament jerfgħulok moħħok u qalbek lejn Alla, eżis ħuti huma verament esperjenzi uniċi tal-qawwa u l-preżenza tal-Alla fid-dinja. Eżis ħuti wejjew għalhekk nitolbu biex hekk anke fid-dawl tal-Vanġelu tal-lum. Pietru jistaqsi lil Ġesu tajjeb aħna ħallejna kollox, ġejna warajk, sa jmissna Ġesu xejdu. Tassew ngħidilkom intum li ġejtu warajja fid-dinja l-ġdida, il-ġenna jiġifieri. Meta bin il-bniedem joqgħod fuq it-tron glorjuż tiegħu, intom ukoll toqgħodu fuq 12 tron u tagħmlu ħaq mit-12 tribu ta' Iżrael, imbagħad ikompli. U kull min iħalli daru, jew il-ħutu, jew il-missieru, jew l-ommu, jew l-uliedu, jew ir-raba tiegħu, minħabba f'ismi jerġa' jirċievi kollox għal 100 darba iktar u jieħu b'semu il-ħajja ta' dejjem. Hawnhekk Ġesu qed jirreferixxi għal dawk li għandhom sejħa speċjali u x'hekk. Dawk li letteralment jistgħu jgħixuha din, iħallu kollox, jażlu għalihom il-voti, allura għandna reliġjużi, kemm dawk tal-ordnijiet mendikanti bħal Franġiskani, Dominikani, eċetera, u kemm l-ordnijiet monastiċi, dawk li semmejtilkom qabel, però b'xi mod kull wieħed u waħda minnha msejjaħ biex jgħix għadejn. Forsi aħna ma nistgħux inbijgħu u x'hekk nħallu kollox, inbijgħu darna u kull ma għandna ma nistgħux jekk ikollna familja, eċetera. Però eżis ħuti f'qalbna għandna wkoll ngħixuha din billi ma nintrabtux ma dak li għandna. Billi dak li għandna ma jsejjix u x'hekk l-għana għaliex ngħixu, dak li għandna jkun strument narfu li tawunna Alla
u ninqdew bih għal-ġid tagħna u għal-ġid tal-oħrajn nkunu ġenerużi Jeżus ħutej. Daku hekk ngħixu għall-kol kemm ngħixu il-kol kemm aħna dal-Vanġelu, u għalhekk ejjew nitolbuh bil-qalb li mulej Ġesu llum biex ibierek il-Knisja tiegħu fid-dinja kollha. Ħafna qaddisejn bħalma kienu San Benedetto li jkunu dwal fis-sema li jirriflettu ix-xemx il-waħda li ji Ġesu Kristu, id-dawl veru li ġie fid-dinja biex idawwal lill-bniedem ta' kull post u żmien. U dak id-dawl li jrid jirrifletti fid-dinja tagħna permezz tiegħi u tiegħek. Dak id-dawl li jrid jirrifletti f'ħajti mhux biex jibqa' tiegħi, ma biex nirriflettih fid-dinja tal-lum jiena. U għalhekk kull wieħed waħda minna din l-ikbar deċiżjoni rridu nagħmlu. Eżis ħutej. Jiena rrejt verament li d-dawl ta' Ġesu jiddi fija u permezz tiegħi jiddej fid-dinja ta' madwari, jiġifieri fil-familja tiegħi, fuq il-post tax-xogħol mal-ħbieb kull fejn inkun. Dik hi l-iktar għażla fundamentali li l-mulej qed isejħilna għalija. Jalla nkunu ġenerużi bħal San Benedetto u ngħidulu iva mulej. Jiena rrid ta' bil-ħaq inkun u x'hekk dawl jew inkella aħjar rrid nirrifletti d-dawl tiegħek fid-dinja tiegħi illum. Kjoġobkom nqumu bil-biefa. Ħuti Jeżis, aħna nagħmlu llum il-festa ta' San Benedetto li ta' bidu għal ħajja monastika fl-Ewropa tal-Punent u firrex ordni soċjali li jaqgħad flimkien il-ġnus Ewropej inresqu quddiem Alla dawn it-talbit tagħna fil-waqt li ngħidu għat-talb ta' San Benedetto għatina li naqilgħu minn għandek din il-ħniena flimkien. Għat-talb ta' San Benedetto għatina li naqilgħu minn għandek din il-ħniena għall-Knisja sabiex ma tiġi qatt nieqsa mix-xhieda ta' rġiel u nisa li bħal San Benedetto jingħataw kompletament lilek mulej fil-ħajja monastika. Nitolbu għat-talb ta' San Benedetto għatina li naqilgħu minn għandek din il-ħniena għall-Ewropa biex tiskopri mill-ġdejt l-eruq insara tagħha. Nitolbu għat-talb ta' San Benedetto għatina li naqilgħu minn għandek din il-ħniena għal dawk li m'għandhomx saqaf fejn jistkennu sabiex isibu min jilqagħhom u jaqdihom b'ħafna mħabba. Nitolbu għat-talb ta' San Benedetto għatina li naqilgħu minn għandek din il-ħniena għalina sabiex minn San Benedetto nitalmu inqassmu il-jiem ta' ħajjitna bejn xogħol u talb. Nitolbu għat-talb ta' San Benedetto naqilgħu minn għandek din il-ħniena. Illum eżis ħuti wkoll niftakru bħal dejjem fl-eżis ħutna l-anzjani, morda, persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk kollha li jeħtieġu t-talb tagħna bħalissa, dawk li jieħdu ħsieb ta' dawk li huma vulnerabbli. Nitolbu għal dawk li jitolbuna, nitolbu għalihom, persuna li talbitna nitolbu għalija lillum se tagħmel operazzjoni. Nitolbu għal dawk li jeħtieġu t-talb tagħna eżis ħuti, mod speċjali dawk kollha li bħalissa forsi għaddejjin mhix mument mudlam, mument jiebes tal-ħajja llum il-ġimgħa. Niftakru mod speċjali fihom meta nikkontemplaw is-salib ta' Ġesu. Ejjew nieqfu ftit fiskiet eżis ħuti u l-mulej noffrulu t-talba personali tagħna. U Alla li fl-imħabba kbira tiegħek inti ddaħħalna fil-misteru salvifiku ta' Kristu ibnek, għamel li ma ninfirdu qatt minnek u nagħmlu ħafna frott, nitolbu dan bl-istess Kristu Siedna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jobitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem. Bil-misteru tal-ilma u mbejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin.
Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dielja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem. Il-qana mulej Alla tagħna qum li uniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej miħżuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tieba tiegħek mulej ilqa l-offerti li qegħdin nagħmlulek fil-festa ta' San Benedittu Abbati u għatina li bħalu nfittxu lilek biex niksbu d-doni tal-għaqda u s-sliem fis-servizz tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfew lubna l-fuq. Nizzu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier għaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex fil-qaddisejn li konsagraw ruħhom għal Kristu minħabba s-saltna ta' smewiet jixraq infaħru lilek għal providenza tiegħek tal-għaġeb. Għax bijien terġa' ssejjaħ lill-bniedem għal qdusija li fija sawwartu fil-bidu u ddewqu minn issa d-doni li bijhom iżżejnu fit-tiġdejt tad-dinja bi Kristu Siedna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla għeda. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Għaddejs tas-sewwint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjenata biex minn raj ħibati ħal ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun 14, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem
flimkien mal-Verġni mqazza Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli San Benedittu Abbati u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi salnatek, ikun li trid kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħaresx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li inti trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li ser nitqarblu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewtija kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek, eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħanjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. Ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jitkellmu waħda u ruħi tkun fejn. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem amen. Dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem amen.
Eżis ħut illum il-ġimgħa imma bil-bieqfa kieġobkom nitfgħu ħarsitna fuq is-salib ta' Ġesu u nsellmulu bil-qalb. Nadurawk, o Ġesu, u nberkuk. Nadurawk, o Ġesu, u nberkuk. Nadurawk, o Ġesu, u nberkuk. Nitolbu. Issa li rċevejna mulej ir-ran tal-ħajja ta' dejjem, fiċ-ċokontana nitolbuk li fuq it-twissijiet ta' San Benedittu Abbati naqduk bil-fedeltà fil-liturġija u nitħeġġu bl-imħabba l-ħutna l-bnedmejn bi Kristu siedna. Ħanejdu bil-qalb tliet Ave Marijiet fġieħ it-tliet ijiem lill-ġisem ta' Omna Marija dan fil-qabar u nofru din it-talba llum biex forsi xi darba l-mulej jibierek lil pajjiżna bi preżenza monastika anke maskili li għad m'għandniex. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħallif lid-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu Sultana tal-familja, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll. Il-maqdes ta' Pinu, jinfirxet id-dira, li tixet jimħabetek, u meta